Din il-ġimgħa irġajna smajna dettalji xokkanti dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Dettalji taqsim il-qalb, dettalji li jkexkxuk, dettalji li jsamruk, li jirrabjawk, li jbikkuk, li jaqsmulek qalbek. Dettalji li żgur ma jħallukx indifferenti. Konna diġa smajnihom dawn id-dettalji fil-qorti. Iżda qatt mhu biżejjed li terġa' tismagħhom. Dan il-pajjiż irid jifhem x'ġara eżatt f'dak il-jum infami ta' nhar it-Tnejn 16 Ottubru 2017. L-avukat ta' wieħed mill-irġiel li huwa akkużat bil-qtil ta' Daphne oġġezzjona li jerġgħu jinstemgħu dawn id-dettalji għax diġà smajnihom qal. Bħal dak li qallu qishom dettalji insinifikanti dwar ġrarja tal-imoddi, xi footnote hekk tal-istorja. Imma nifhmu għaliex qal hekk dan l-avukat, għax għall-aħwa de Giorgio l-iktar ħaġa importanti issa wara li jagħmlu dak li tqablu jagħmlu u tħallsu għalih hija li jakkwistaw il-maħfra jgħixu ħajjithom bil-kwiet u jinsew x'għamlu fil-passat. Maħfurin u lesti qisu ma ġara xejn, qisu ma għamlu xejn. Qisu ma qatlux mara fil-beraħ, qishom ma qattawhiex biċċiet metr il-bogħod minn dara fid-dawl tax-xemx u ddim bina. U mhux hekk tgħid sur avukat. Iva, sur avukat, hemm bżonn li dan il-poplu jibqa' jisma' dawn id-dettalji tal-qtil ta' waħda minna. Hekk biss forsi nistgħu nibdew nifhmu. Hekk biss forsi min għaddu jappoġġja dan il-gvern u l-gvern ta' qablu u l-Partit Laburista u għad ma jridx jammetti ir-rwol tagħhom fil-qtil ta' waħda minna jista' jasal forsi jifhem x'ġara dakinhar. Fil-pajjiż tal-aqwa żmien. Iżda l-istorja ta' Daphne ma tinsabx fil-ġrajja tal-qtil tagħha, imma fil-ġrajja ta' kifexet tikkumbatti għal Malta ħjar. Iva, id-dettalji ta' kif inqatlet huma rribli ta' tkexkix jirrabjawna, imma ma nistgħux nifuqgħu. Irridu nittrasformaw dak li nħossu f'azzjoni, f'attiviżmu kemm individwali kif ukoll kollettiv. Kulħadd għandu rwol x'jaqdi, ħadd m'għandu monopolju fuq din il-ġlieda għall-verità u għall-ġustizzja, ħadd m'għandu jħossu superjuri fuq ħadd. Din il-ġlieda mhijiex karru li fuqu nirkbu biex neżaltaw lil nfusna. Ħadd m'għandu raġun iktar minn ħadd ieħor f'din il-ġlieda. Għax fl-aħħar mill-aħħar hija Daphne li kellha raġun, li għandha raġun. U hi trid tibqa' dejjem fiċ-ċentru ta' din il-ġlieda, xejn u ħadd iktar. Inkunu qed nonoraw is-sagrifiċċju ta' Daphne meta niġġieldu għall-verità u għall-ġustizzja il-kol flimkien. Għax fejn hemm is-saħħa hemm l-għaqda. Din hija vera, din hija l-veru għaqda nazzjonali. Meta n-nies kollha tarida tajba jingħaqdu flimkien għalan nobli u mhux bil-kliem biss. Għax din il-ġlieda mhijiex astratta, għax Daphne kienet tad-demm u l-laħam. Huwa faċli ħafna tgħid bil-kliem li trid ġustizzja għal Daphne u tmur tixel xema u tpoġġi fjura. Dawn huma affarijiet tajbin, jagħtu messaġġ ukoll lill-awtoritajiet. Imma ġustizzja għal Daphne tfisser ukoll tiġġieled għall-istejjer tagħha, tiġġieled għal-legat tagħha, li tiġġieled għal dak li ġildet għalih hi qabilna u waħedha. Din hija gwerra bejn il-ħażin u t-tajjeb. U fil-gwerra ma tistax tibqa' gallerija. Trid tinżel fit-triq, trid toħroġ onqok, trid tiftaħ ħalqek, ikunu xi jkunu l-konsegwenzi. Ftakar li Daphne kienet hemm qabilna u ħalset qabilna.
Allura, kif nistgħu nonoraw il-legat ta' Defni Caruana Galizia? Kif diġa qed waħda mill-modi hija li niġġieldu għall-ġustizzja għaliha u għall-istejjer tagħha. Imma kif nistgħu nagħmlu hekk fil-prattika wkoll? Pereżempju, nistgħu nuru l-appoġġ tagħna lill-ġurnalisti investigattivi indipendenti li naqbżu għalihom pubblikament meta jiġu attakkati li ma nħalluhomx waħedhom. Qatt iktar m'għandna minħallu lill-ebda ġurnalist waħdu jew waħedha kif tħalliet Defni, kif ħallejna lil Defni. Mod ieħor kif nuru l-appoġġ tagħna huwa li nagħtu donazzjoni lil kmamar tal-aħbarijiet indipendenti biex ikomplu jżommu l-awtoritajiet kontabbli lejna il-poplu. L-aħwa ma nistgħux inħalluhom inessuna x'għamlu lil Defni. Ma nistgħux inħalluhom ikomplu jneżżawhom id-dinjità tagħha. Ma nistgħux inħalluhom ikomplu bil-kampanja tagħhom ta' demonizzazzjoni. Però nifhem għaliex jagħmlu hekk. Għax jekk jammettu li Defni kienet mara tad-demm u l-laħam, li ma kienitx saħħara tal-istejjer tal-fantaxjenza, allura l-istejjer tal-korruzzjoni li kixfet dwarhom huma vera. Mhumiex l-ikbar gideb fl-istorja ta' pajjiżna. Imma huma ma jaqblilhomx jammettu dan, għax jekk jammettu, ikunu qed jammettu l-ħtija. Imma ma jistgħux jiżgiċċaw mill-ħtija għal dejjem. Xi darba u mhux fil-bogħod. Tridu tagħtu rendi kont lill-poplu. Xi darba tridu terfgħu ir-responsabbilità ta' qimilkom sew jekk għadek taħdem minn Kastilja u sew jekk kellek tirriżenja b'du żunur. L-aħwa f'din il-ġlieda l-ġustizzja ma nħallu l-ħadd jgħidilna li l-mafja hija kbira wisq, mifruxa wisq u li b'saħħitha wisq. Min jgħidilna hekk għax jaqbillu jgħid hekk, għax għandu sem minn din il-mafja, għandu magħhom pasta. Jew inkella għaddu ma tgħallimx mill-istorja li s-saħħa ma tinsabx fin-numri. Veru, il-mod ta' kif inqatlet Defni Caruana Galizia kien maħsub biex jaħsadna u jbeżżana biex nagħlqu ħalqna. Imma ħafna ma lqux ħalqhom, anzi ħafna sabu leħinhom. U hemm tinsab il-forza tagħna l-aħwa. Hemm tinsab is-saħħa tagħna fil-leħen kollettiv tagħna, il-koll maqudin fl-imkien. Inqawwu qalbna. Niftakru li huma jibżgħu minna u mhux aħna nibżgħu minnhom. Aħna ma nibżgħux minnkom ja galoppini u galantomi tal-korruzzjoni għax minnu fis-sewwa ma jibżgħux bil-verità. U ejjew inżommu dejjem ħaġa waħna f'moħħna, ħaġa waħda. Huma għadhom jibżgħu minn Defni Caruana Galizia. Għadhom jibżgħu mis-saħħa ta' persuna waħda. Il-qawwa tinsab f'kull wieħed u waħda minna, fid-determinazzjoni tagħna li ma naqtawx qalbna. Il-qawwa tinsab fil-ġurnalisti koraġġużi li jkomplu jaħdmu u jikxfu l-qerq u l-ħmiġ minkejja l-kampanja ta' żolament ta' dan il-gvern. Il-qawwa tinsab fil-politiċi ta' stoffa li dejjem opponew il-korruzzjoni, li dejjem ħarġu għonqhom minkejja t-teddid. Iva, lil Defni qatluha, qatluha b'mod barbaru. Imma l-istorja ta' Defni ma spiċċatx. Kapitli sħaħ qatt iridu jinkitbu dwar il-kontribut dejjiemi tagħha fl-istorja ta' pajjiżna u ta' dan il-kontinent. Aħna l-koll qed ngħinu biex jinkitbu dawn il-kapitli meta nfakru lil kulħadd li l-min irid jisma' imma speċjalment li ma jridx jisma'. Li Defni għadha tgħix fl-istejjer tagħha, għadha tgħix fil-familja tagħha li qegħdin fuq il-linja ta' quddiem f'din il-gwerra.
għadha tgħix speċjalment fit-tliet subien tagħha, anzi rġiel fil-veru sens tal-kelma. Matthew Andrew Paul, grazzi ħafna tal-eżempju li ta' ċiviltà li tagħtu li dal-pajjiż ingrat. Li tkomplu tagħtu li dan il-pajjiż minkejja li ħadilkom lilhomkom. Għad hemm min irid iċċaħħad lil Daphne mill-post tagħha fl-istorja ta' pajjiżna. Imma hi diġà ħaditu dan il-post, ma kellha bżonn il-permess ta' ħadd. Ħaditu f'ħajjitha permess tas-servizz tagħha lil Malta u saħħitu f'mewta. Post Daphne huwa fil-memorja kollettiva tagħna, fil-gratitudni tagħna lejha. Posta huwa fiċ-ċentru tal-attiviżmu tagħna. Post Daphne huwa fil-ħolm tagħna għal Malta tagħna. Il-ħolm li ħolmu Daphne qabilna u għalih li u li għalih ta' tħajjita. Is-soltu nħobb nagħlaq billi nuża xi silta mill-kitbit ta' Daphne Caruana Galizia biex inżommuha dejjem fiċ-ċentru ta' kull distor ta' kull diskors li nagħmel. Iżda din id-darba mhux ser nuża silta. Din id-darba sar inħalli twerżiqa ta' Daphne ta' dak il-mument li ndunat xinu jiġri fil-karozza tagħha nhar it-tnejn 16 Ottubru 2017 fit-tlieta ta' Rofsinhar. Dak il-mument ta' martirju għas-sewwa jimlina b'determinazzjoni biex qatt ma nċedu quddiem din il-ġlieda. Lajta tagħha dakinhar titħallat matana illum u tiqpa tidwi sakemm fl-aħħar Daphne ikollha il-ġustizzja li jistħoqilha. Grazzi ħafna.